Il-Partit Nazzjonalista ħabbar li quddiem id-deċiżjoni skandaluża li ħadet Victoria Buttigieg huwa kompla jitlef kull fiduċja fl-Avukat Ġenerali kif qies li l-inkjesta maġisterjali dwar 17 Black jeħtieġ tkun ippubblikata b'mod sieħ. Dan sabiex pajjiżna jitgħallem u jagħmel it-tibdiliet kollha meħtieġa fid-dawl tal-aspetti kollha marbuta ma' dan l-iskandlu. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem il-binja tal-Avukat Ġenerali, ix-Shadow Ministers Carola Aquilina u Paula Mifsud Bonnici saħħu li jekk din l-inkjesta maġisterjali tinżamm mistura ifisser biss li jkunu ntefqu flus il-poplu Maltu xi għal xejn. Carola Aquilina spjega wkoll kif is-sistema tal-ġudikatura qed tispiċċa tesperjenza rigress għaliex il-Prim Ministru jrid li l-inkjesti ma jinfetħux iktar miċ-ċittadini. Qed naraw li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali huwa maħtuf minn Robert Abela u l-Avukat Ġenerali spiċċat pupazz fidejn il-Gvern Laburista u qed tagħmel biss u taqdi l-interessi biss tal-Gvern Laburista. Dan għalina mhux aċċettabbli u ninsistu li tinġar ir-responsabbilta għal dan li qed iseħħ. Min-naħa tagħha Paula Mifsud Bonnici saħqet li issa ddew mad-9 snin minn sirna nafu b'17 Black iżda minn dak iż-żmien l-hawn l-Avukat Ġenerali mhux talli beqgħet fi skit totali iżda saħansitra qed turina kif ipupans tal-Prim Ministru sabiex tagħti l-korruzzjoni. Aħna ma rridu ebda iktar ħabi il-poplu Malti għandu id-dritt illi jkun jaf x'fiha din l-inkjesta pubblika u hija biss l-inkjesta pubblika fl-intir tagħha li nistgħu nkunu verament nkunu qegħdin nafu il-verità kollha. Fil-konferenzi tal-aħbarijiet intqal li d-deċiżjoni ta' Victoria Buttigieg li ma tippubblikax ir-rapport tal-inkjesta dwar 17 Black u l-Panama Papers hija konferma li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jinsab maħtuf minn Robert Abela. Huma fakru li l-Avukat Ġenerali preżenti li hija denja u inqas kompetenti biex tokkupa l-kariga ta' Avukat Ġenerali ta' pajjiżna. Bil-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista Robert Abela u lil Victoria Buttigieg huwa wieħed ċar u dirett. Daqshekk ħabi ippubblikaw din l-inkjesta.